Fissem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Salvo Falzon. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri għad-disa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Aħna namlu l-qalb u nsejħulek missier. Saħħaħ fina l-ispirtu ta' awlijiet adottivi biex jistoqilna niksbu il-wirt li jinti wetna bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġiet fuqi l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, uri l-Ġerusalem l-arkażijiet tagħha u għejdilha, dan jgħid Sid il-mulej lil-Ġerusalem: nislek u twelidek mill-art tal-Kananin, missierek mill-Ammurin u ommok mill-Ħittin. Fi twelidek, nar twelidek, ma qatawlekx il-ħajta ta' żokortok, bl-ilma ma ħaslukx biex titnaddaf, ma orkukx bil-melħ u anqas fisqewk fil-faxex. Ebda għajn ma tħassritek biex tagħmillek xi ħaġa minn dan kollu u tħenna għalik. Imma skerħuk u rmewk fuq wiċċ ir-raba f'jum twelidek, dakinhar li jien titwelidt. Għaddejt jien minn ħdejk, rajtek titmiegħek f'demmek u għedtlek kif kont marka f'demmek. Int tgħix u tikber bħal nebtiet tar-raba u int trabbejt u kbirt u lħaqt il-milja ta' ġbubitek, sidrek imtela u xarek kiber, imma kont għadek arwina u mikxufa. U jien għaddejt minn ħdejk u ħarist u rajtek li kont fi żmienek, żmien l-imħabba. Jinfrixt fuqek djul mantari u għattejtlek għawarek u ħliftlek u tħalt f'patt miegħek u int sirt tiegħi, oraklu ta' Sid il-mulej. Ħsiltek bl-ilma, naddaftlek demmek u biż-żejt dliktek. Libbistek il-brukkat u xeddejtlek sandli tad-delfin. Dawwartek bil-għażel u ksejtek bil-ħarir. Żejjintek bil-ġawar. Għedtlek il-brazzuletti f'dirajk u ġiżirana ma' unqok. Għedtlek ħolqa f'imnifsejk u msilet f'udnejk u dijadima sabiħa tlellex f'rasek. Kont mżejna bid-deb u l-fidda u l-bisek kien għażel, ħarir u brukkat. Smitu għasel u żejt kont tikol, kont sirt sabiħa fuq li sabiħa u kien jixraqlek tkun sultana. Beda jissemma ġmielek fost il-ġnus, għax-xejn ma kien jonqsu t-tiżjien li jien qed fuqek, oraklu tal-mulej. Imma int tlift rasek biġmielek u ntlaq taż-żina u sawwabt iż-żina tiegħek fuq min ġie. Imma jien niftakar fil-patt li għamilt miegħek fi żmien żożitek u nġeddet il-patt tiegħi miegħek għal dejjem ħataraf li jien il-mulej biex tiftakar u timtela bil-mistħija u ma jkollokx aktar ħila tiftaħ ħalqek minħabba il-għajb tiegħek meta nkun ħfirtlek dak kollu li għamilt, oraklu ta' Sid il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Il-korla tiegħek reġgħet lura mulej u farraġtni. Il-korla tiegħek reġgħet lura mulej u farraġtni. Ara, Alla is-salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama u ma jkollix imxiex nibża, għax qawwieti u għanjieti u il-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Il-korla tiegħek reġgħet lura mulej u farraġtni.
kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni, roddu ħajl lill-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnuż bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa filoli. Il-korla tiegħek reġgħet lura mulej u farraġtni. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ għanni jient li tammar f'Sijon għax kbir hu f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Il-korla tiegħek reġgħet lura mulej u farraġtni. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Alla il-qajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi Fariżej biex iġarbuh u qalulu: jista' wieħed jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun? Iżda hu qalilhom: ma qrajtux li sa mill-bidu il-ħallieq għamilhom raġel u mara, u qal: minħabba fekk ir-raġel iħalli l-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Qalulu: mela allura għaliex ordna Mosè lil-żewġa li jagħtiha l-kitba tad-divorzju jibgħatha? Qalilhom: kien minħabba l-ebusija ta' qalbhom li Mosè ta'kom permess tibagħtu n-nisa ta'kom. Iżda ma kienx hekk mill-bidu. U ngħidilkom li min jibgħat lil martu barra f'każ ta' żwieġ ħażin u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju. Qalulu id-disċiepli: mela la darba din hija l-kondizzjoni tar-raġel mal-mara ma jaqbilx li wieħed jiżżewweġ. Iżda hu qalilhom: mhux kulħadd jifhimha din il-ħaġa, imma dawk li għalihom ingħatat li jifhmuha. Hemm mewnuki li twildu hekk minn ġuf ommhom, oħrajn għamluhom hekk in-nies u oħrajn isiru hekk minħabba rajhom, minħabba is-saltna ta' smewwiet. Min jista' jifhem ħajjifhem. Il-kelma tal-mulej. Interessanti jeżjes kif din il-ġrajja tal-Vanġelu għadha kontinwament tiġri ta' kuljum fil-ħajja tagħna. Mhijiex xi ħaġa ta' 2000 sena ilu. Araw ftit kif jibda l-Vanġelu, resqu xil-Fariżej biex iġarbuh. Minn lan tagħhom hu li jfixklu u jdawru il-pjanijiet ta' Alla. U jpoġġu din il-mistoqsija li jafu li hija mistoqsija diġà żbaljata, ħażina. Infatti Ġesu mill-ewwel jista' wieħed jitlaq lil martu u Ġesu mill-ewwel jgħidilhom: għalhekk dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. U aħna għamilna l-istess ħaġa. Qegħdin ngħixu l-istess ħaġa. Ma jimpurtax. Il-liġi tal-Alla ngħixha kif jaqbel lili, mhux kif fil-verità hi. U llum qegħdin naraw il-konsegwenzi ta' familji mkissra, ta' tfal imħollijin weħidhom, ta' tfal li qegħdin jintużaw kważi qisu l-ballun tat-tenis bejn il-ġenituri, min se jieħu t-tifel u min ħajjieħu l-oħra. Kien hemm l-ordni u daħħalna d-diżordni. Dan huwa Alla tagħna eżjes. Alla tagħna u Alla tal-imħabba u Alla tal-għaqda
u Alla tal-ordni, mhuwiex Alla tal-firda. L-Alla tal-firda, Alla tas-separazzjonijiet, huwa l-Alla tal-egoizmu. Jekk tirriflettu ftit fl-erq tal-ħażen u tal-iżbalji tiegħi u tiegħek hemm dejjem l-egoizmu. Għax l-egoizmu jfisser poġġi il-kelma tiegħek, ibni fuqha u tibnejx fuq il-kelma ta' Alla. Jew nitolbuh il-mulej biex jiftħilna għajnejna, idawlilna moħħna bil-qawwa tal-Ispirtu u nemnu li l-kelma ta' Alla mhix qiegħda hemm biex tjassarna, imma il-kelma ta' Alla qiegħda hemm biex tagħmilna nies li kapaċi jħobbu fil-verità, nies li kapaċi jkunu ħielsa u mhux imjassra minħabba dnub. Niftħu qalbna l-missier lajn ta' kull imħabba, sabiex fl-imħabba tiegħu aħna narfu nikbru ukoll fl-imħabba tagħna lejh u lejn xulxin. Nitolbuh u ngħidulu iftħilna mulej it-teżori ta' imħabtek. Iftħilna mulej it-teżori ta' imħabtek. Għall-Knisja sabiex tħobb imħabba safja u fidila lil Kristu l-arus tagħha nitolbu. Iftħilna mulej nitolbu għal paċi fl-art imqazza sabiex jintlaħaq ftehim mill-aktar fejs possibbli biex hekk ma tkomplix tikber id-batija u s-sofferenza ta' tant familji imkisra u infarka bl-egoizmu tal-gwerra. Nitolbu. Għalina il-koll sabiex inkunu qrib dawk ħutna li huma divorzjati jew li qegħdin xi sitwazzjonijiet irregolari sabiex ngħinuhom u nuruhom inwassluhom ħajjilqgħu il-kelma ta' Alla. Nitolbu. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna bl-interċessjoni ta' Omna Marija ixħed fuqhom kull barka tiegħek mis-sema. Agħti l-qawwa u l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Isma'u Alla dawn it-talbit tagħna u billi aħna m'għandniex ħila li nħobbu kif tridna int, għatina l-Ispirtu ta' Ibnek li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem mulej lejn il-Knisja tiegħek u wilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontent fil-ħniena tiegħek li tajta l-qawwa li toffri jomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina f'sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom
نرفع قلوبنا الفوق نزخاير للمولي اللتانا سوى وشيرة تساو مولاي مسير قديس alla tadejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewiet imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u wixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li jieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, għalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet,
aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-bieċ. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbuk mulej biex itqarbina li jammilna bis-sagramenti tijek, is-salvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tijek bi Kristus jedna. Jew nofru dawn it-tliet avamarijiet għal morda u l-emigranti tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna